Il-President tal-Kummissjoni għall-Effiċenza fil-Ġustizzja fih dan il-Kunsill tal-Ewropa l-imħallef Francesco De Pasquale għalli l-laqgħa li saret f'Malta qiegħda importanza kbira u ħeġġeġ lill-membri tal-Kummissjoni biex ikomplu jaħdmu biex ikunu ta' rwol fundamentali għall-futur tal-ġustizzja fl-istati membri, speċjalment quddiem l-aħħar realtajiet tad-diġitalizzazzjoni u t-teknoloġiji ġodda li kienu t-tema tal-laqgħa f'Malta. Il-Kummissjoni għall-Effiċenza tal-Ġustizzja qed tifhem illi biex aħna nibqgħu nżommu ċ-ċittadin fil-qafas tal-ġustizzja irridu nimxu l-qoddim, irridu nimxu l-qoddim fl-AI, fil-digitalizzazzjoni, imma rridu dejjem nżommu il-bniedem fil-qalb tal-ġustizzja. Allura x-xogħol tagħna huwa illi noħolqu sistemi u nagħmlu guidelines biex inkunu nistgħu naċċertaw li n-nies jibqgħu ikollhom fiduċja fil-qrati fil-waqt li nkunu iktar effiċjenza tal-digitalizzazzjoni u AI. Fil-ftuħ tal-konferenza tal-Kummissjoni għall-Effiċenza fil-Ġustizzja, il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, qal li din hija okkażjoni importanti għal Malta x'bħalissa tmexxi l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Qal li għall-ewwel darba f'din il-Kummissjoni, il-gruppi ta' ħidma jingħaqdu flimkien biex jaħdmu għal ġid tal-futur tal-ġustizzja. Jonathan Attard qal li Malta tirriafferma twemmin tagħha s-saltna tad-dritt u ssostni li din trid tissaħħaħ u tkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-Ministru Attard kompla jgħid li Malta għaddejja minn trasformazzjoni sħiħa fil-qasam tad-diġitalizzazzjoni tal-ġustizzja għalli Malta tinvesti f'sistemi smart blan li ġustizzja tintlaħaq kif għandha tkun. U naħseb il-fatt li l-konferenza qed titlaqgħu Malta u l-fatt ukoll li hija preseduta minn President li huwa imħallef Malti, Francesco De Pasquale, huwa indikattiv tal-relazzjoni b'saħħitha li għandna bħala pajjiż ma' din il-Kummissjoni illi b'kollaborazzjoni magħha stabilixxejna wkoll strateġija f'dak għandu x'jaqsam ukoll mad-diġitalizzazzjoni tal-qrati tagħna. Fejn issa mill-pjan ta' ħidma, l-pjantazzjoni li qed jitwettaq b'tali mod li nkomplu nimmodernizzaw is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna li x'nemmnu li d-diġitalizzazzjoni u l-immodernizzar tal-proċeduri tista' twassal biex ikollna aktar effiċenza fil-ġustizzja ma wkoll kwalità fil-ġustizzja fis-servizz pubbliku li l-ċittadini tagħna jistennew għandhom aspettattiva mis-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna. Il-kap tad-Dipartiment ta' Drittijiet Umani, il-Ġustizzja u l-Kooperazzjoni Legali fih dan il-Kunsill tal-Ewropa Daniele Kanġemi għalli f'Malta l-membri ta' din il-Kummissjoni se jkunu tifasslu l-programm ta' azzjoni għas-snin li ġejjin. Sostna li b'dan il-programm irid ikun assigurat li l-ġustizzja tibqa' fis-seħħ u tissaħħaħ.